Ġie ffirmat ftehim li se jwassal biex il-komunità tal-Ħamrun tkun tista' tagħmel użu mill-parkeġġ tal-iskola sekondarja l-eks Liċeo u dak fil-kumpless tal-eks Marija Assunta Sekondarja. Il-ftehim mhux se jaffettwa l-użu tal-parkeġġi mill-edukaturi u mill-amministrazzjoni tal-iskejjel u lanqas meta jkun hemm attivitajiet tal-massa organizzati mill-iskejjel. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima sostna li dan il-ftehim u parti mill-ħidma biex l-edukazzjoni tkun eqreb tal-komunità. Il-viżjoni tagħna hija waħda li tassigura li nużaw bl-aqwa mod possibbli ir-riżorsi tal-pajjiż. U allura din naraw propju dejjem aktar kollaborazzjoni bejn il-komunitajiet tagħna u l-iskejjel tagħna. Skejjel li fil-passat kienu assoċjati biss ma' dak li huwa il-ħin tal-iskola. Imma llum qegħdin ngħidu li anke wara l-ħinijiet tal-lezzjonijiet l-iskejjel għandu rwol importanti fil-komunitajiet tagħna. U spjega li fost il-faċilitajiet li hemm disponibbli għall-użu tal-komunità hemm dawk sportivi, swali u spazji oħrajn. Anke kif qed isir permezz tal-ftehim li ġie ffirmat, il-Ministeru qed jara li dawn ma jkunux spazji vojta fil-ħin li ma jkunux qed jintużaw. Sa dan it-tant is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Elisin Zarafa Ċivelli faħret dan il-ftehim bejn iż-żewġ skejjel u l-Kunsill Lokali tal-Ħamrun u qalet li l-ispazji ta' parkeġġ bla ħlas f'lokalità urbana bħal din se jtejjeb b'mod sinifikanti il-konvenjenza għar-residenti. Il-ftehim jinkludi wkoll dispożizzjonijiet speċifiċi biex jiġi żgurat li l-parkeġġi jkunu siguri u mnatfa kif suppost. Is-sigurtà se tkun ipprovduta permezz ta' gwardjani tas-sigurtà u kameras ta' sorveljanza. Is-Sindku tal-Ħamrun Kristjan Sammut irringrazzja lil dawk kollha li kienu involuti fit-taħdidiet li waslu għall-ftehim. Kuntent ħafna li wasalna hawnhekk wara ħafna ftehim, kuntent li ħajkonna żewġ iskejjel fejn ħajkunu jistgħu n-nies residenti u anke dawk li jiġu ġewwa l-Ħamrun ikollhom post iktar fejn jipparkjaw. Dak ikun qed jgħin li naqsu traffiku fit-toraq tagħna l-fatt li ħajkollhom post fejn jistgħu jiġu jipparkjaw hawnhekk mal-ewwel f'ċertu ħinijiet li hemm ftehim fuqhom. Għalhekk nappella n-nies biex jagħmlu użu minn dawn il-parkeġġi ħalli nkomplu nsibu soluzzjonijiet ħajkonna iktar post fejn wieħed ikun jista' jipparkja.